L-istħarriġ Ewropew dwar is-sodisfazzjon tal-ħajja u l-kuntentizza wera li l-Maltin huma sodisfatti b'ħajjithom u bis-servizzi pubbliċi li qed jingħataw f'bosta oqsma fosthom dawk tas-saħħa, tal-edukazzjoni, iċ-childcare, l-akkomodazzjoni soċjali u s-sistema tal-pensjonijiet. L-istħarriġ intitolat European Quality of Life sar fl-aħħar 3 xhur tal-2016 fost aktar minn 36,000 ċittadin Ewropew. Dwar is-sodisfazzjon tal-ħajja u l-kuntentizza, l-istħarriġ sab li waqt li fl-aħħar 5 snin kien hemm tnaqqis qawwi fost iċ-ċittadini Kroati, Ċipriotti, Griegi, Spanjoli u Taljani, min-naħa l-oħra l-Awstrijaċi, l-Estonjani u l-Maltin irreġistraw żieda qawwija fis-sodisfazzjon tal-ħajja li qed jgħixu. Fl-indiċi tal-kuntentizza u s-sodisfazzjon tal-ħajja, Malta klassifikat fid-9 post minn 30 pajjiż, bir-rata ta' pajjiżna tkun ogħla mill-medja Ewropea u qabel dik ta' ċittadini fil-Belġju, il-Ġermanja, il-Polonja, Franza u l-Italja. Imqabbel mal-2011, ir-rati f'Malta żdiedu kemm fl-indiċi tal-kuntentizza u anke fis-sodisfazzjon tal-ħajja. Mistoqsija kemm iħossuhom ottimisti dwar il-ġejjieni tagħhom ta' wliedhom u n-neputijiet, l-istħarriġ wera li l-Maltin żiedu l-ottimiżmu minn 63% fl-2007 għal 72% dwar il-ħajja personali tagħhom u 77% għal uliedhom u wlied uliedhom. B'riżultat ta' 7.1, Malta klassifikat bir-raba' l-aqwa servizzi pubbliċi. L-istħarriġ sab li Malta kellha l-aqwa servizzi ta' childcare u t-tieni l-aqwa servizzi fl-iskejjel, housing soċjali u kura fit-tul. Wera wkoll li pajjiżna kellu t-tielet l-aqwa servizzi tas-saħħa u s-seba' l-aqwa sistema ta' pensjonijiet fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Maltin kienu ferm anqas sodisfatti dwar is-servizz ta' trasport pubbliku b'Malta tiġi klassifikata fit-22 post. L-istħarriġ sab li Malta kellha t-tielet l-aqwa servizzi tas-saħħa bir-rata titla' minn 7.2 fl-2011 għal 7.6 fl-2016. L-istħarriġ wera wkoll is-servizzi fl-isptarijiet kienu t-tieni l-aqwa fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea b'8 punti minn 10. Malta rreġistrat ukoll fost l-aqwa servizzi għal kura fit-tul għall-anzjani b'7 punti minn 10. Matul l-2016 b'8 punti minn 10, Malta kellha l-aqwa servizzi ta' childcare, segwita mill-Finlandja u l-Awstrija b'7.9. L-istħarriġ wera wkoll li l-Maltin huma fost l-aktar ċittadini Ewropej li jqisu li m'hemmx korruzzjoni f'loti ta' servizzi pubbliċi. Fil-fatt, Malta kellha t-tielet l-ogħla rata ta' fairness fis-servizzi ta' kura fl-isptarijiet, fil-kura fit-tul u t-tielet l-aqwa fis-servizzi ta' childcare u fl-iskejjel. b'61% Malta kellha l-ikbar problema bit-traffiku u segwita mill-Belġju b'52% u l-Bulgarija b'45%. Dwar il-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali, Malta kellha r-raba' l-anqas problema fl-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jinnota li l-akbar sfida fil-qasam tal-housing hija fost dawk li jikru mis-suq privat. Madankollu, fost iċ-ċittadini Ewropej, l-akbar uġigħ ta' ras kien fost dawk li kellhom self fuq id-dar tagħhom. Dwar il-fiduċja fil-gvern, l-istħarriġ sab li l-Maltin kienu l-eċċezzjoni ta' bosta pajjiżi oħrajn, bil-fiduċja fil-gvern tisboq dik ta' istituzzjoni oħrajn fosthom il-Parlament u l-Midja. L-istħarriġ wera wkoll li l-Maltin huma s-seba' l-aktar pajjiż Ewropew li għandu fiduċja fl-istituzzjonijiet tiegħu.